Il-Bank Malti għall-Iżvilupp l-MDB ħabbar żieda fl-allokazzjoni finanzjarja fl-iskema FSMA Plus li tiffaċilita l-aċċess għal self sussidjat lil studenti postsekondarji u terzjarji li jridu jkomplu jistudjaw fil-qasam tagħhom f'Malta u lilin. L-iskema tkopri wkoll studji li huma rikonoxxuti internazzjonalment. Ma TVM News il-kap eżekuttiv tal-MDB Alison Mikallef spjegat li s-self jippermetti lill-istudenti jkopru miżati tal-korsijiet u spejjeż ta' akkomodazzjoni u oħrajn brabta mal-edukazzjoni. Qalet li l-ispeċjalizzazzjoni tal-istudenti fuq sma importanti għal pajjiż hi kruċjali għax l-istudenti tal-lum huma l-ħaddiema tagħda. Qalet ukoll li b'iskemi bħal dawn l-istudenti kollha jkollhom opportunitajiet indaqs. Hemm ħafna studenti ambizzjużi li m'għandhomx fondi biżżejjed biex ikomplu jistudjaw wara li spiċċaw l-iskola sekondarja. Dawn ikollhom joqogħdu fuq il-finanzjament li jkollhom mingħand il-ġenituri tagħhom li dawk ukoll mhux dejjem ikunu jistgħu jgħinuhom. L-iskema ilha fis-seħħ 6 snin. Il-kap eżekuttiv tal-MDB nnotat li l-iskema iffaċilitat l-aktar l-istudji ta' studenti fl-avjazzjoni u fl-ekonomija. Qalet li mill-iskema qed jibbenefikaw anki studenti fl-oqsma tal-mediċina u l-arti. Mit-twaqqif ta' din l-iskema fl-2019 minn dakinhar sal-lum kenna 750 student li bbenefikaw minn din l-iskema. Fondi totali ta' 33 miljun. U il-medju tas-self ta' kull student f'din l-iskema kien bejn wieħed u ieħor ta' 40,000. L-MDB qalet li din l-għajnuna tagħtiha fl-isfond tal-fatt li mqabbla mal-medja Ewropea Malta għandha rata kemm xejn ogħla ta' studenti li jitilqu kmieni mill-iskola u rata anqas ta' studenti li jgradwaw mill-edukazzjoni terzjarja. L-iskema FSMA Plus iffinanzjata b'fondi Ewropej u nazzjonali u qed issir bi sħubija mal-Bank of Valletta.